Araċ ħaħillu Ismata Titla Żejdejna roddilna Helxin Tafina bixruna Hija tex il-ħaj L-odwa tajba lil kulħadd lilkom u dawk li qegħdin jarawna u jsegwuna bil-mezzi tal-komunikazzjoni soċjali. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu dawn ikunu magħkom il-koll. Nġbarna flimkien hawnhekk ħugdi f'din id-dar ta' Marija biex nirringrazzjaw il-mulej permezz ta' din il-qudiesa, nistedinkom għalhekk biex tagħmlu l-intenzjonijiet tagħkom. Jien se nofri l-qudiesa għall-erbieħ ta' Salvu u Ġorġa għat-tard. Il-mulej jiġi u ma jiddawwarx, huwa joħroġ għad-dawl dak li hemm moħbi fid-dlam u juri ruħu lill-ġnus kollha. Ħuti biex inkunu denji u jkun jistħoqilna jew nitolbu l-mulej jaħfrilna. Int minn żminijiet imbeda kont l-istennija tal-patriarki Ġakob, Abraham, Giuseppi, mulej ħniena. Int li wieħed bimħabba kbira ħabbruk il-profeti Iżajja, Mikeja, Malakija, Kristu ħniena. Int li fit-twelid tiegħek ferħet l-art u ferħet is-sema mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. O Alla li tista' kollox, li tridna nħejju t-triq għal Kristu il-mulej. Fil-ħnina tiegħek għatina li n-nuqqas ta' saħħa tagħna ma jkun ta' ebda tfixkil għalina li qegħdin nistennew fostna it-tabib tas-sema li jfarraġna. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix u saltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajja. Ma' min ixebħuni jew tqabbluni, jistaqsi l-Qaddis. Erfgħu għajnejnkom il fuq u waraw. Min ħalaqhom dawn il-ħlejaq kollha? Imexxi u jgħodd l-eżerċtu tiegħu u jsejħilhom bisimhom wieħed wieħed. Bis-saħħa ta' qawwietu, bil-qawwa ta' setetu, ħadd minnhom ma jonqos. Għaliex titkellem Ġakob u int Iżrael tajt, triqti moħbija mill-mulej u mwarrab il-jed tiegħi minn Alla? Jaqgħu ma tafx, lanqas ma smajt? Il-mulej u Alla ta' dejjem, il-ħalliq ta' truf l-art. Ma jgħajja qatt, ma jinkeċċ, il-erf tiegħu ma jsibx tarfu. U li jagħti l-qawwa lill-għajjien u jkattar il-qawwa lil min hu bla saħħa. Jintelqu iż-żgħażagħ u jgħejjew, fl-aħjar tagħhom jotru l-irġiel. Imma dawk li jittamaw fil-mulej jieħdu saħħithom. Itellaw il-ġwienaħ bħal lajkli, jiġru bla ma jgħejjew, jimxu bla ma jintelqu.
Il-kelma tal-mulej. Birek ruħ tiegħi il-mulej. Birek ruħ tiegħi il-mulej. B'qalbi kollha mbirek l-isem qaddis tiegħu. Birek ruħ tiegħi il-mulej. U la tinsiex il-ġid kollu li jagħmel miegħek. Birek ruħ tiegħi il-mulej. U li jaħfer dnubietek kollha, ifejja il-mart tiegħek kollu, jifdil il-ħajtek mill-qabar, iħadnek bit-tieba u l-ħniena. Ħanin u twajjeb il-mulej, idum ma jadab u kollu modrija. Ma mexix magħna skont ma ħaqqhom ħtietna, ma ħallasniex skont ma ħaqqa ħżunitna. Halleluja, halleluja, halleluja. Ara, il-mulej ġej biex isalva lill-poplu tiegħu. Ħinja dawk li huma lesti biex jiltaqgħu miegħu. Halleluja. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal: ejju għandi, intom il-koll tinsabu mħabtin u mtaqlin u jiena nserraħkom. Ħudu fuqkom il-madma tiegħi u tgħallmu minni, għaliex jiena ta' qalb ħelwa u umli, u intom issibu il-mistrieħa ruħkom, għax il-madma tiegħi ħelu u t-toqol tiegħi ħafif. Il-kelma tal-mulej. Is-silta l-ewwel waħda tal-profeta Iżajja li għadna kemm smajna timlina ħafna bil-kuraġġ, bil-fiduċja falla l-imbirek. U fl-istess ħin turina kemm jarrilu, jiġifieri jaħseb mod u sib mod ieħor, ikun jarrilek, ikun jitħak bejk. Kemm jarrilu min il-fiduċja tiegħu qiegħda iwarrab il-mulej. Ara kif jibda. Il-qaddis, qaddis hija kapital hawnhekk, għax l-isem ta' Alla fil-Bibja ma jissemmiex. Il-qaddis kapital, jiġifieri Alla li huwa qaddis. Qiegħed jistaqsi u qiegħed jistaqsi lilna lil min jaqra l-lezzjoni l-Bibja. X'inhu jistaqsi? Qed jistaqsina int ma' min ixxebbaħli. Ma' min tqabbluni. Għadna kam rajnija, tuħaf il-sister ratek. Ma' min ixxebħuni, ma' min tqabbluni. Jistaqsi l-qaddis. Għana Alla qed jistaqsina. Min jena għalik? Min jena għalik? Imma tatina risposta. Jatina risposta. Ara xiet. Erfaw għajnejkom. Ħarsu ftajt. Il-fuq tof imma u waraw. Xtara. Sebbaħ dal-għu telet ix-xemx. Dawlitna. Min ħalaqhom dawn kollha? Smajta? Min ħalaqhom? Min mexxihom? Min jagħmel staġun wieħed wara l-ieħor? Min ħanaqra jott
l-eżerċti tas-sema u wisejħilhom bisimhom kemm hu sabiħ, wisejħilhom bisimhom wieħed wieħed. Allura jkompli jgħidilna għaliex taħsbu li triqatkom ma nafhomx. Ma jgħajjaqat il-qaddis, ma jinkeċ il-erf tiegħu ma ssibux tarfu. U għalhekk kliem ta' fiduċja jagħti l-qawwa lill-għajjenin. Ikattar, iżid, ikattar. Il-qawwa lil minu bla saħħa dan hu ħut il-eżies, il-qaddis tagħna li kull min jirrikorra lejh u jirrikorra għandu ma jitlifx il-fiduċja. Min jittama fil-mulej jieħu saħħtu. Mbagħad jagħmel tixbiħa biex in-nies jifhmuk għax il-Bibja miktuba għan-nies. Ma minix jgħidilna hekk ara. Dawn itellgħu ġben ħajjhom bħal lajkli jiġru bla ma jgħejjew. Għaliex? Għax il-fiduċja tagħhom qiegħduha fil-qaddis, qiegħduha falla. Għalhekk jien qedtilkom jarrilu min il-fiduċja tiegħu qiegħda f'saħħtu, fiż-żbuħija fil-ġmiel tiegħu, fil-flus, fil-fama, jarrilek. Imbagħad ma dan il-diskors tal-ewwel lezzjoni, għaxan il-qari mażew taf, jaqbel il-Vanġelu preċiż. Ġesu jagħmilna l-istedina. Ejjew għandi. Imħabbtejn u mtaqlejn, u min mhux imħabbat, u min mhux imtaqqal, u min mhux għandu xi ftit tal-mart, u min m'għandux problemi fil-ħajja. Imma ejjew għandi, ekku, il-qaddis, ejjew għandi. U jien inserraħkom. Żmien l-avvent ħut il-eżis għalhekk qiegħed dan iż-żmien biex aħna inneħħu ftit il-ħafna preokkupazzjonijiet żejda li għandna u nersqu iktar lejn il-mulej u qiegħdna f'postna u jimlina bil-paċi tiegħu. Inqumu bil-wifqa. Imbirku l-Alla missirna għalex hu kollu tjiba u mimli jimħabba lejn ulidu, nitolbu u ngħidu uri lilna mulej it-tjiba tiegħek. Biex il-Knisja tilqa l-istedina ta' ibnek Ġesu li tevanġelizza lil kull bniedem fid-dinja, nitolbu uri lilna mulej biex dawk ir-reġimi politiċi li jemmnu fil-vjolenza jisimgħuha kemm sabiħa ta' dawk li jaħsbu li bil-gwerer ħajaslu ibidlu il-qalb jibsa tagħhom fi qlub mimlija ħniena u modrija, nitolbu uri lilna mulej biex aħna nkunu rikonoxxenti ngħidulek grazzi għalkemm int tħobbna meta taħfrilna dnubietna, nitolbu għall-irwieħ li hemm fil-purgatorju jistennew it-talb tagħna biex intnaqsilhom il-pina ta' żmien u jiġu jgawduk għal dejjem, nitolbu. Illum l-erba' ġurnata marbuta ma' San Giuseppe,
Mena nitolbu għall-familji tagħna, għall-ħaddiema li qegħdin fuq il-lant tax-xogħol u għall-moribondi biex għat-talb u l-għajnuna ta' San Giuseppe jaqalgħu minn Alla dak li jeħtieġu nitolbu uri lilna Mulej. Dan it-talb tagħna Mulej inresqulek permezz ta' ommok u Ommna Marija inti tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla il-Missier li jista' kollox. Nitolbuk Mulej li ma nonqsu qatt nofrulek bil-qima dan is-sakrifiċċju li bih jiġġedded il-misteru qaddis li jien twaqqaft u b'qawwa kbira sseħħ is-salvazzjoni tagħna bi Kristu Sidna. Il-Mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Nidżu ħaj lill-Mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tassew Mulej Mister Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħaj bi Kristu Sidna. U bl-ewwel miġja tiegħu fis-sura f'qajra ta' bniedem temm il-pjan li jien tħejjejt minn qabel u fetħilna t-triq tas-salvazzjoni ta' dejjem biex meta jiġi darb'oħra fil-glorja tal-kobor tiegħu niksbu fl-aħħar bid-djer il-premju li issa qegħdin nislu għalih u nistennewh bit-tama għax inti stess wettulna. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, matroni u mad-dominazzjonijiet, mal-tajja kollha tal-eżerċiti tas-sema intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qeda Qaddis. Ismew il-tulat Osanna imbir. Qaddis tassew int Mulej inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajħ ibati ħaq il-ħobs radlek il-ħaj qasam tali dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom, Sinjur tiegħi. U Alla Ekk ukoll wara l-ikla ħal-kalċi reġa' radd il-ħajr tal-dixxipli u qal ħudu biex xorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi, Sinjur tiegħi.
u Alla tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi inħabbru. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt fil-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħaj għax għoġbok tilqana dal-għodu hawn quddiemek biex naqduk u meċ-ċokontana nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fi knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wattaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Ljun 14 mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmin fil-qadrija tiegħek Salvu u Ġorġa, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk, għati lina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza Malla Marija, ir-raġel tagħha San Ġusepp, l-Apostli, San Ġorġ Preka u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew inkomplu nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna missierna. ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna għal-mana. Ħrista nitolbuk mulej minn kull denni, għatina fit-tiba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-Apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi la tħares lejn dnubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija s-sliem u l-għaqda li jien trid fija, int li tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej kun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxejn, paċi magħkom. Il-ġisem flimkien mad-dem. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja. Dan hu Ġesu il-ħaruf ta' Alla li jneħħi d-dnub tad-dinja u l-istedinna biex niġu għandu. Ħen aħna mistiedna għal din l-ikla ta' dan il-ħaruf li tidħol taħt is-saqaf tiegħi.
Ejja mulej, ejja la tiddawwarx. Qegħdin nistennewk bil-ħerqa kollha. Maranatha, ejja mulej. Glorja lil Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Nitolbuk mulej il-ħnina tiegħek biex f'din il-għajnuna qaddisa l-ħadna neħilsu miħtijietna u nitħejjew tajjeb għal festa li ġejja bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġiftijak Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġiftijak Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġiftijak Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-Familja, ħarstek fuqna, morru fil-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba. Thank you.